Mad-90 studenti li jagħmlu l-eżamijiet tas-sekk fil-livell ordinarju ġew informati li r-riżultat li rċevew kien żbaljat. Din is-sitwazzjoni kienet ikkonfermata ma' One News minn Martin Musumeci, direttur eżekuttiv tal-Metzek. Kien hemm design minnhom. Fost dawk li batew minn dan l-iżbal kienet tfajla ta' 16-il sena illi f'Lulju għamlet fost l-oħrajn l-eżami tal-Ingliż sabiex tidħol il-Junior College. Ir-riżultat li rċeviet kien ta' grad 6 u għalhekk kellha tagħmel resit f'Settembru. Ġimagħtejn biss qabel il-bidu tas-sena akademika, it-tfajla rċeviet ittra fejn ġiet informata li reset ġepituju, jiġifieri l-agħar riżultat possibbli. It-tfajla spjegat lil One News li binta waqgħet fi trauma u lanqas ridet tiekol. Imma fis-7 ta' Ottubru li għadda, ġimgħa wara li fil-Junior College bdew il-lezzjonijiet, it-tfajla tirċievi ittra mingħand Martin Musumeci fejn intqal li fuħut mill-marki tas-sekk kien hemm żball. Ma' din l-ittra Musumeci batilha wkoll ir-riżultati tajjeb, jiġifieri li sedet tidħol il-Junior College. Ma nieħdux gost bihom dal-affarijiet żgur aħna. Naħsbu li it's fair enough li jekk indunajna bi żball illi ħajkun ta' detriment għal xi ħadd ngħidulu. Stajna m'għedna xejn, and that wouldn't have been fair to do so. Wara li kienu riveduti r-riżultati oriġinali tal-Metzek, 25 student oħra huma issa eligibbli li jitlu il-Junior College. Oħrajn jistgħu japplikaw għal korsijiet oħra fosthom fl-MCAST.